Biftijaj inselmilkom għal-programmi ħor Mr. Fisherman. Fil-fat ninsab diġa ħdejn il-bahar biex namlu sajda sitx. Forsi għal dawk li mhumiex familjari ma' din is-sajda hija sajda prattikament viċin ħafna is-sajda tal-klamar, iżda nużaw nistgħu ngħidu anke ħut differenti. Ħut li kollhom iċ-ċomba li se naraw se nispjegaw fid-dettall x'tip tal-urs se niżaw il-qasab, ir-rukkell, il-braid, insomma, f'dan il-programm se waslulkom dik it-teknika kollha biex intom tkunu tistgħu tgħidu sma. Aħna ħammorru naqbdu qasba u nippruvaw nistadu għas-sitx. Ħanibdew miż-żmien tas-sitx. Is-sitx nistgħu ngħidu jibda minn qisu April ħanajtek il-qawwa tiegħu u jkompli anke sa Mejju nistgħu ngħidu dawk ix-xarej huma l-iktar xarej li tista' tuħu pjaċir taqbad is-sitx. Iżda tajjeb ngħidu wkoll li mal-Kosta Maltija anke sa Settembru mbagħad jibqa' wieħed jista' jaqbad xi sitx għal hemm mulaw. X'tip kif nistgħu nistadu għal dawn is-sitx? L-ewwel net aħna sena llum se nagħmlu programm bil-qasba, ġifieri bil-qasba u bir-rukkell. Iżda tajjeb li ngħidu li din is-siċċa tista' tinqabad ukoll kemm bil-parit, ġifieri s-sajjieda professjonali ikalaw parit u tinqabad ġol parit, kif ukoll bit-tmilla. It-tmilla hija kelma ħanajtek ġejja mill-antik fejn nistgħu ngħidu li tinqabad il-mara, siċċa mara, mbagħad din is-siċċa mara nistgħu biha biex natteraw ir-raġel. U nisperaw ukoll li konna ċans f'programmi oħrajn ta' Mr. Fisherman li waslulkom din is-sajda interessanti. Ħanibdew bil-qasba u r-rukkell. Hija importanti ħafna li il-qasba li ikonna l-din is-sajda tkun qasba sensittiva. Fil-fatt nistgħu naraw li inti għandek il-ferħ leġġer ħafna. Sewwa għaliex importanti ħafna għaliex is-siċċa mhijiex bħal ħuta tagħti dik id-daqqa, iżda taħtaf il-lur li jkollna, il-lur hija dik il-ħuta tal-plastik li se nurikom, u mbagħad inti se tħoss dak il-piex u se ddawwar bil-mod. Rukkell. Ir-rukkell huwa importanti ħafna li jkollna rukkell li jista' jobdina ħafna. Li ġifieri meta ndawru bil-mod se jdur bil-mod u stess u anke se jibqa' ħafna leġġer. Jiġifieri għaliex se ndawru r-rukkell bil-mod. Nistgħu nistgħu kemm biex lief kollu ġol rukkell. Kif ukoll bil-braid fil-fatt jiena għandi spul. L-spul huwa dan li qed immiss bidejja. Nistgħu ngħidu li nistgħu nużaw spul biex lief u spul ukoll bil-braid. Għaliex tajjeb li wieħed ukoll juża il-braid? Għaliex il-braid m'għandux reżistenza ġol baħar. Allura meta ma jkollokx reżistenza, inti meta se tikkastja aktar il-barra kemm tixtieq u kif ukoll meta inti se toħu l-messa il-braid se jtik riżultat pożittiv. Xi ħaġa sabiħa tal-braid li qed nużawh illum tista' tgħid f'kull tip ta' sajda. Jiġifieri qed nużawh għal tal-qiegħ, għal lunghi, għaddi bottim, għaliex il-braid hija ħanajtek revoluzzjoni mill-aspett ta' ħarira li tkun spuljata ġewwa il-rukkell. Ejja inħarsu issa se nużaw b'liema attrezzatura se narmaw. Forsi llum qed tarawni wkoll liebes ftit differenti. Fil-fatt iva jiena liebes waders, jgħidulu waders, ir-raġuni ta' dan il-waders li għal din is-sajda tista' anke tinżel daqsxejn ħdej l-ilma, jekk forsi pereżempju jkun hemm iċ-ċaq, tista' tinżel ġol ilma u tikkastja, ġifieri twaddab il-ħuta anke minn ġewwa l-ilma. Ġifieri huwa importanti ħafna li għal din is-sajda wieħed jilbes waders biex hekk ikun qiegħed komdu. Ukoll tajjeb li ngħidu li għal din is-sajda importanti se tarawna mixjin issa m'aħniex se noqogħdu stazzjonati f'post wieħed. Allura huwa importanti ħafna li jew ikonna xi reksek jew inkella jien nħobb nuża dan il-basket hekk biex meta inkun miexi nista' anke nbiddel il-ħut kif nixtieq. Qed niddiskutu daqsxejn kif ser nistadu. Ix-xelta ta' ħut li wieħed se jista' assiċċa
huwa varjat immens. L-iktar li nistaħdu bih huwa li nsejħulu il-gamblu, il-forma tal-gamblu, li huwa din il-forma. Għaliex? Għaliex il-issiċċa se taħsbu gamblu sewwa u għalhekk se tiġi tattakka. Meta tattakka hi se ssib il-labardi fuq wara u dak il-labardi meta aħna se nlekmu u mbagħad se resqu s-siċċa lejna. Tajjeb li ngħidu li l-varjetà ta' ħut huwa kbira anke bħala kuluri. Xi ħaġa interessanti iżda li s-siċċa hija color blind. Ma tarax, allura forsi wieħed jgħid isma' x'inhija raġuni li nbidlu l-kuluri. Għaliex ir-raġuni hija li tara shading hi. Jiġifieri tara shading differenti. Jiġifieri il-kulur żgur se jagħmel differenza. U meta intom forsi se darba tesperjenzaw din is-sajda, se tiskopru dan għaliex kull ġurnata hija differenti mill-oħra. Illum nistgħu naqbdu b'kulur oranġo, tgħaddi il-ġimgħa d-dieħla jew jumej wara u tkun qed taqbad bir-roża. Jiġifieri tajjeb li importanti li ġol kaxxa tas-sajt tagħna ikonna varjetà ta' ħut għaliex huwa importanti tiskanta kemm il-kulur jagħmel differenza. Kif qegħdin naraw minkejja li ddiskutejna fuq gamblu, wieħed jista' jara li hawn ħafna isien u anke xejb differenti. Ukoll l-istess nistgħu naraw li ċ-ċomp huwa differenti. Jiġifieri għandna ċomp żgħir biex il-moviment jaħdem kif suppost. Se nħallikom ftit għall-mument ta' pubbliċità, nerġa' nkompli nispjegalkom kif se narmaw il-qasma. Ejja nkomplu niddiskutu llum kif sejrin narmaw. Iżda qabel ma se niddiskutu kif narmaw, ejja niddiskutu ftit min hija din is-siċċa. Is-siċċa l-isem xjentifiku tagħha hija seppja. Fil-fatt it-Taljani hekk isejħula. Tajjeb li ngħidu li l-moħħ tagħha huwa daqs il-ġisem tagħha. Ġifieri nistgħu ngħidu li għandha moħħ kbir. Dina wkoll fiha għadma għandha għadma ġewwa li din l-għadma nistgħu ngħidu li tintuża wkoll biex xi ħadd ideffisha f'xi gaġġa ta' xi kanarin ħa ngħidlek għaliex joqgħod igerrem minna, iżda tajjeb li ngħidu wkoll li fl-antik din l-għadma l-irġiel kienu joqogħdu jiskulturaw minn ġo fiha biex jagħtu ħa ngħidlek rigal lill-mara tagħhom. Jiġifieri s-siċċa nistgħu ngħidu li ukoll intużat għal dan l-iskop. Is-siċċa fejn tkun qed timraħ din is-siċċa? Tajjeb li ngħidu li l-maġġoranza f'dan iż-żmien tidħol ġol portijiet, tidħol ġol portijiet, tidħol ġo post u l-abitat tagħha huwa ċaq ramel ħaxix hija taħlita għaliex għax dik it-taħlita se ssib x'tiekol. Tajjeb ukoll ngħidu kif tiekol? Is-siċċa għandha żewġ branki li huma twal ħafna li tistenna il-ħuta jew gamblu jew inkella nistgħu ngħidu xi clams tistennihom u mbagħad tattakka tkissirhom u mbagħad tiekolhom. Jiġifieri u f'dan il-każ anke xi ħaġa li timmeravigljani hija kemm toqgħod attenta u kemm tistenna l-moment opportun. X'għandha vantaġġ is-siċċa mill ħa ngħidlek mill-ispeċi l-oħra tal-baħar. Il-kamuflax li għandha nistgħu ngħidu li hija l-iktar iktar mill-qarnita, iktar minn mill-iskorfna, is-siċċa kapaċi tbiddel dak il-kulur biex tiġi eżatt mal-qiegħ. X'għandha kif timxi is-siċċa? Is-siċċa għandha sistema ta' ġett, għandha tubu eżatt taħt il-branki, tieħu l-ilma u terġa' tisparaħ u b'dak il-mod tista' tiġri ħafna. Hawn xi wħud jgħid isma' imma din hija dik l-ispeċi li titfa' l-linka. Iva fil-fatt il-linka huwa ħa ngħidlek id-difensur tagħha għaliex meta ikun hemm predaturi oħrajn jattakkawha, titfa' dak il-linka
iżda nista' ngħidilkom li hija makakka ħafna mhux ta' b'xejn għandha. Moħħ kbira li x'meta hi tagħmel dik id-daħna tal-linka hi tgħaddi minn taħt biex inti tibqa' taħseb li qiegħda fiċin dik id-daħna tal-linka is-sewda. Iżda nista' ngħidilkom li ma' dik id-daħna tkun diġà qiegħda irtirata ġo post ieħor. Jiġifieri nistgħu ngħidu li nistgħu nitkellmu ħafna fuq is-sitt għaliex hemm xi tajt. Iżda ovvjament il-ħin dejjem ngħidilkom ma jippermettix daqshekk. Ħanarmaw daqsxejn bil-lest għaliex issa nistgħu ngħidu li dan il-ħin ikun ħin li nistgħu nurukom kif narmaw għaliex imbagħad iktar tard se niltaqgħu ma' żewġ tieħbib tagħna li nistgħu ngħidu ma' dilettanti ħafna iktar minni għal din is-sajda bil-qasba. U flimkien se nesperjenzaw din is-sajda. Iżda intom tafu li minkejja li forsi mhijiex is-sajda li nipprattika ħafna, iżda jiena dejjem inġorqas ba' miegħi biex bekk ukoll nistat anke mal-kollegi tiegħi. Mela, nistgħu ngħidu ħalli nibdew narmaw ħalli bekk tkunu tafu eżatt kif wieħed għandu jarma għal din is-sistema. Niftħu id-dreg hawnhekk għandi xlief, xlief nistgħu ngħidu li huwa importanti ħafna li nużaw xlief fluorocarbon għaliex xlief fluorocarbon se jgħinna biex ma nkunux daqshekk, ma nidrux daqshekk. Jiġifieri huwa importanti ħafna li xlief fluorocarbon nużaw għall-aħħar metru. Meta nużaw xlief ġol l-ispul, tajjeb li ngħidu nistgħu nħallu kważi sal-aħħar. Iżda meta nagħmlu l-braid importanti li l-aħħar metru neqilbu għaxlief. Importanti li nkunu ċerti li qegħdin indaħlu x-xlief minn ġewwa il-ħoloq. Tajjeb ukoll forsi li wieħed jaħseb daqsxejn kmieni għal din is-sajda għaliex ċertu affarijiet tajjeb li jintramaw meta nkunu fid-dawl biex bekk meta jibda jasal il-ħin tas-sajda nistgħu ngħidu li din is-sajda pratikament nistgħu għall-ħin kollu. Iżda l-aktar ħinijiet ħanajtek li huma interessanti huwa filgħaxija. Issa hawnhekk wieħed jista' juża ħanajtek metodi differenti. Jew inqabdu dirett mal-maxlief iżda jiena inħobb nuża dawn il-labar. Hija labra żgħira ħafna. U għaliex se nuża labra? Se nuża labra għaliex jiena inħobb inbiddel l-lors. L-istess sajda tal-klamari tiskanta kif kull ġurnata hija differenti mill-oħra u għalhekk li tbiddel il-lors huwa importanti. B'din is-sistema li qed nagħmel jiena żgur issa taraw kemm hija faċli li nbidlu il-lors. Nillubrikaw ix-xlief. Dak li nkun qed nagħmel għaliex meta nagħmlu oqda importanti li jekk ma nillubrikawiex daqsxejn naħarqu x-xlief u bekk ma nkunux qegħdin nistadu. Tajjeb, naqtaw il-biċċa żejda. Affarijiet żgħar fis-settur tas-sajt iżda tajjeb li ngħid li ħafna drabi imqas tista' jkun tħallih id-dar titilfu. Hija xi ħaġa sempliċi ħafna fejn hija biċċa għodda utili fejn tista' taqta' kemm il-braid u kemm ix-xlief toħroġ fuq din il-molla. Iżda nista' ngħidilkom li s-siba komda għax tkun qiegħda parti mill-bagalja tiegħek. Ftaħna il-labra u nistgħu ngħidu ħanajtek nippruvaw bl-ewwel ħuta roża. Se ndaħlu il-ħuta raw kemm hi sempliċi. Diġà qabadna l-ħuta ra daqsxejn xi ġmiel anke jiena xi ħaġa sabiħ f'din is-sajda li anke il-ħut innifsu tara id-dettall għandek dak ir-rix ħirġin mill-ġemp, dik lajn, araw daqsxejn xi ġmiel id-dettall li għandha din il-ħuta. U kemm nagħlqu
il-klippa. Wasalna ħdejn il-mollu importanti li ma neċitaw xoħna daqshekk li nispiċċaw il-baħar, jiġifieri huwa importanti li noqogħdu attenti li anke meta nikkastjaw inkunu ftit il-bogħod biex b'hekk ma jkollniex inċidenti. Ħanikkastja hemm żewġ tipi ta' kif wieħed jikkastja l barra, hemm din is-sis l-ewwel nett se naqbdu l-brejd u neqilbu l-bejlarm. Importanti għaliex jekk ma naqilbux il-bejlarm ma tkunx tista' toħroġ. Hemm is-sistema ta' casting mill-ġemp. U hemm is-sistema wkoll ta' casting blura, ġifieri minn warajna u waraw fil-fatt nistgħu ngħidu li l-ħuta waslet bejn wieħed u ieħor qisu xi 30 metru. Nagħlqu l-bejlarm u mbagħad nistgħu ngħidu li tibda s-sajda. X'jiġri il-ħuta se tinżel bil-mod il-mod u aħna se nibdew indawru bil-mod il-mod il-rukkel tagħna. Tajjeb li ngħidu li f'kull ftit ħin nistgħu nitwiċċjaw darba il-qasba xi tfisser meta nitwiċċjaw, jiġifieri nistgħu nċaqalquha darbtejn għaliex jista' jkun li s-siċċa tkun qiegħda hemmhekk u forsi anke qed tara l-ħuta iżda dik id-daqsxejn kurju li inti ħajjarta biex tiekol, jiġifieri dik in-naqa twitching tkun għamlet moviment li tattira il-ħuta. Prattikament nistgħu ngħidu li is-sajda hija din. Kif qed taraw jekk tistgħu taraw bil-mod li id-dawra tar-rukkel hija bil-mod ħafna. Hija bil-mod b'tali mod li l-ħuta żgur qiegħda timxi ftit ftit biex bekk tkun qed tagħmel is-sajda tagħha. Huwa importanti għalhekk kif spjegajt li l-qasba tkun qasba fina, qasba leġġera biex bekk inti. Meta inti tħoss dik id-daqqa sewwa inti tkun tista' tlekkem bil-mod u ntellgħu s-siċċa. Tajna spjegazzjoni fid-dettall ejja ħalli naraw daqsxejn jekk waslux Toni u Anġlu biex bekk ukoll anke nieħdu l-esperjenza tagħhom u nibdew is-sajda tagħna biex wara kollox nurukom kif inhi s-siċċa u anke li nkunu qbadna xi siċċa. Narahom iktar tard. Waħda mill-affarijiet li jiena nemmen meta ikollok il-ħut tal-klamar li għandu ikollok hija din il-kappa, hija kappa sempliċi ħafna. Iżda nista' ngħidilkom li hija komda ħafna li x'inti tipproteġi il-labar u anke ħabba safety inti ma tweġġakx tista' taqbad il-labra komda biex bekk inti tkun tista' taqlaq ħallur u titfaħħa f'basket. X'in il-vantaġġ l-oħra li inti meta tfajta ġol basket ma toqgħodx teħillek u jista' jkun li żarat il-basket jew inkella tawwaġġ dawk il-labar biex meta inti twaħħa l-ħuta mbagħad ma ssibix. Jiena ħam biddel il-ħuta biex bekk għax qed nara lil Anġlu u l-Toni immorru niltaqgħu ma' Anġlu u Toni. U hekk fil-fatt il-ħbieb tagħna waslu x'għandna Toni. Orrajt Anġ kollox sew Toni. Mela Toni u Anġlu fil-fatt flimkien se nagħmlu din is-sajda tas-sitx. Toni u Anġlu jinstgħu ngħidu ilhom dilettanti ħafna ta' din is-sajda, ekku Toni. Hija sajda li joħdu pjaċir jistaduha flimkien u se naqsmu flimkien ħanajtek l-esperjenza tas-sajd tagħna ma' telespettaturi tagħna ta' Mr. Fisherman. Min jaf kemm hemm nies qegħdin bil-qiegħda fuq sufan jistennew li jaraw xi siċċa bis-sajda tagħna Ton. Anġ, inti Anġ, hekk id-delizzju tas-sajd, kemm ilek dilettant? Issa ili madwar 35 sena nistar. Il-Marelli ilek ħafna. Ekku hekk għajli daqsxejn l-iktar sajda hekk li tippratika ħa ngħidlek li sib sodisfazzjon fiha. Di waħda minnhom għax qatta si akbar fejn il-baħar jisek kalkwiet ukoll. U bl-imrejkba ħafna wkoll. L-imrejkba mela. Mela aħna wkoll nwedukom li ma' Anġlu naqsmu din is-sajda wkoll fil-programm Mr. Fisherman.
Eżattament. Ekk, u ġarrejt miegħek il-Toni naħseb. Ma ra da kapitana. Toni huwa wkoll dilettant fil-fatina narakom tistadu ħafna drabi flimkien. Ekk, u nistgħu ngħidu li kontat li Toni m'ilux daqshekk jistat. M'ilux ħafna ta' ma ħanteres bir fis-sajt. U ħanajtek. Sab is-sodisfazzjon. Eżatt, eżatt. Aħna għax jekk naqbdu nparlaw fuq siċċa ma nifqux. Ma nifuqat. Fil-fatt Anġlu wkoll preparat li jekk naqbdu xi waħda mbagħad jurina kif insajruha Anġ. X'taħseb? Mala hija. Bla dubju ta' xejn. Ovvjament. Imma aħna l-ħin qiegħed jippreparar ruħu għal din is-sajda għalhekk se nippreparaw bil-mod se naraw daqsxejn Anġlu kif inhu armat biex bekk nibdew is-sajda tagħna. Anġ, kif inti armat? Rukkel żgħir u x'hekk? Rukkel żgħir. Labra. Normali, huta. Ekku. Tajjeb. Xlif, 25. Proset. U qasba 2.7 meter. Fina. Biex bekk inħossu dik id-daqqa. Biex inħossu d-daqqa. U l-istess Toni. Iżda Toni nistgħu ngħidu għandu qasba iżgħar għax din is-sabiħ ta' din is-sajda li wieħed jista' ħanajtek jaddatta l-qasba tiegħu. Iżda tajjeb li ngħidu wkoll li anke l-qasba ta' Toni ara daqsxejn kemm għandha ħanajtek moviment li inti tista' tħoss is-siċċa. Ton, Anġ, nistgħu ngħidu li tajna spjegazzjoni fid-dettall kif wieħed għandu jista' tal din is-sajda, issa ħanarawk daqsxejn tikkastja u t-tina laqgħa spjegazzjoni hekk jaġlux fid-tidwir, hekk u d-daqqa jaġlux daqqa mhux bil-mod insomma. Se nħalli f'idejk, tlaqna. Tlaqna, ħanislodu. Nistgħu ngħidu li issa wasal biex jidlam kompletament u meta nkunu qegħdin għal din is-sajda peress li ħankunu mal-kosta fej nistgħu ngħidu li jkun dlam ċappa huwa importanti li noħdu ħsieb li nanfusna. U allura importanti li nkunu attrezzati. Barmar tinsewx li aħna se jkollna idejna mimlin, jiena inħobb nuża din il-headlamp. Illum għaw dawn il-headlamp xellidi fejn kif qegħdin insegwu flimkien tħallik hands-free għax aħna nistgħu nibqgħu nistadu kompletament tranquilli iżda jkollok dan id-dawl li jigwidak u anka jekk inti tkun ġej b'xi ħaġa b'xi siċċa viċin jew kellha nkunu qegħdin nistadu għas-sarja għal xi xikun inti tkun tista' tkun qed tara anka lilek innifsek miexi u anka ġej bil-ħuta. Għankomplu nistadu, għalix għadna maqbad nisċieċ. Tajjeb li ngħidu li issa dalam u fil-fatt bdejna niċċal u ftit minn post għal post. Toni nistgħu ngħidu li kellu siċċa li beda ġej biha iktar minn darba, iżda sfortunatament meta bdiet tara d-dawl bdiet tinqala minn posta.
aħna se nkomplu nistadu f'Mr. Fisherman qatt ma qtajna qalbna u m'għandix dubju li xorta se nwaslulkom xi siċċa llum f'dan il-programm. X'għandi f'idejja xi ħaġa interessanti ħafna hija UV light. Fil-fatt dal-UV light huwa kulur viola sewwa fejn nimxu mal-ħuta biex bekk din il-ħuta iżżomm dan il-power ta' dawl biex tibqa' tixal. Fil-fatt issa x'in nitfi dan id-dawl inkunu nistgħu naraw il-ħuta tixal. Biex bekk tkun tista' tattira aktar is-sieċ. Fil-fatt taraw da' xejn anke nispera li tkunu tistgħu taraw il-glow tagħha li tkun qiegħda tifforma iktar dak il-kulur fluorescent tal-gamblu. Jiena jgħat fil-fatt mal-kosta ġol ilma u dan huwa wkoll is-sabiħ meta tkun armat. Tajjeb passajt għaliex anke jkollok il-waders hekk inti ma tiksaħx u fl-istess ħin tkun tista' tinżel viċin il-blat biex hekk tkun tista' taktar mal-kosta viċin. Aħna se nkomplu s-sajda tagħna u nisperaw li nkunu nistgħu nwassulkom xi siċċa. U hekk Tony qabad l-ewwel siċċa nistgħu ngħidu li minkejja li verament illum inna għal fuq siegħa u nofs nippruvaw inwaħlu xi siċċa. Nistgħu ngħidu li Tony waħlilna l-ewwel waħda. Proset Ton, araw daqsxejn xi ġmiel ta' kuluri fil-fatt inqabdet fuq il-ħuta ir-roża. Nista' ngħid li din il- Is-siċċa hija affaxxinanti. Aħna għall-inqas bdejna bl-ewwel siċċa se nkomplu s-sajda tagħna proset Ton. Ejja ħalli nkomplu naqbdu s-siċċ għax għalhekk ġejna u x'hekk biex nistadu għas-siċċ. Araw daqsxejn xi ġmiel hemmhekk hekk. Taraw daqsxejn xi ġmiel, hekk nista' ngħidilkom li anke id-daqqa tagħha hija esperjenza unika. Fil-fatt huwa importanti ħafna li meta tmissek inti ttija dik id-daqqa ta' tlekkima biex inti hekk kara tkun tista' kważi wieħed jista' laqqas juża il-kopp. Taraw daqsxejn xi ġmiel hekk jiena nista' ngħid li ara daqsxejn il-fluorescent li kollha. Aħna ħankomplu s-sajda tagħna, jidher li beda jmiss xi ħaġa, għalhekk se nkomplu nistgħu ma nista' ngħidilkom ara daqsxejn il-ġmiel ta' kuluri li s-siċċa jkollha. Nkomplu nistgħu. Rajt għadha kif messetni waħda fil-fatt importanti ħafna fil-fatt nistgħu ngħidu li missitni eżatt kif kont wasalt ħdejn il-kosta waraw daqsxejn fil-fatt forsi nistgħu narawha imqabda bil-lest araw daqsxejn kif tigranfa mal-kull para hija importanti ħafna li nagħtu dik id-daqqa jien mussen is-sogra fil-fatt insertajt diħel ġodin l-islib, allora mussen is-sogra mal-ewwel li nolzaħħa. Ekku, u ekki, araw daqsxejn xi ġmiel. U fil-fatt jiena biddilt il-kull para u kollu
tajjeb li ngħidu li dik li diskutejna dik il-kulpara li iżomm dik is-sħana araw daqsxejn importanti ħafna li għaliex is-siċċa meta hija tmiss hija taħtaf fil-ġenb. Allura huwa importanti li meta hija tmissek aħna intu għadik id-daqqa biex bekk imbagħad il-branki jistgħu uppa raw daqsxejn xi ġmielax. Huwa importanti ħafna li meta tmiss aħna ntuha dik it-tlekkima biex bekk dik it-tlekkima l-kurpara iddur u taqbad mal-branki jaraw daqsxejn xi ġmiel ta' kuluri. U fil-fatt misset ntu għadik id-daqqa. Fil-fatt nistgħu ngħidu li anka tajjeb li meta nwadbu m'hemmx għalfejn nwadbu dejjem il-barra żda nistgħu nwadbu anka l-ġenba biex għaliex ħafna drabi is-sieċ jista' jkun li jkun qiegħed fil-baxx. U wara fil-fatt wasalna tidher sabiħa immens, wieħed irid joqgħod attent għax araw daqsxejn kif nistgħu ngħidu kważi b'xifer inqabdet din is-siċċa. Ara kemm hi sabiħa, araw daqsxejn il-kuluri li tbiddel. Din hija l-meraviglja tas-siċċa, araw daqsxejn tbiddel mal-ewwel il-kuluri, araw kemm tbiddel il-kamuflax sabiħ tagħha u kif spjegajna diġà, il-kamuflax hija l-kunċett biex tipproteġi lila n-nifisa. U ekku fil-fatt nistgħu ngħidu li jidher li iċċaqlaq il-ħut is-sieċ. Jiena mal-ewwel nibda nixita ruħi. Anġ, hekk għaj li bħalissa x'hekk x'in twaħħala hekk, x'għax tagħmel? Pjaċir tieħu. Eh? Pjaċir tieħu. Ara daqsxejn x'in huwa eċitat Anġlu. Iwa. L-importanti naħseb li bħalissa importanti li ġġib bil-mod Anġ, taħseb. Proset. Araw daqsxejn għax qed inġol l-post ċar, imma fil-fatt turik li meta jkollha dawn it-tebazzuet għaliex turi li ma tkunx komda s-siċċa. Tikxef dawn il-ġiex tebat meta ma tkunx komda. Proset Anġ, hekk għaj li daqsxejn l-esperjenza hekk bħalissa. Esperjenza sabiħa u tista' tittieħu pjaċir ovvjament. U rajtu qelep, jiġifieri għamilna dik is-sija u nofs kif spjegajna. Ma konniex qed nieħdu issa ma f'daqqa waħda beda jmiss ma waħħalniex dejna waħħlu waħħalt tnejn jiena waħħal waħda Toni, waħħalt waħda inti ġifieri nistgħu ngħidu li issa jda bdejna nalquha hux hekk. Paċenzja Josef. Ekku, ekku, ara daqsxejn xi ġmiel nitfgħu fil-barmil ħalli inkomplu s-sajda tagħna. Ekku jidher naħseb anka Toni wkoll fil-fatt weħel waħda ara daqsxejn l-eċitament. Ejja Ton, sabiħa Ton. Hekk araw daqsxejn fil-fatt xi ġmiel hekk għajdli Ton bħalissek dal-mument hekk li tkun ġejja. Hekk tidher li nqabdet tajjeb ħafna wkoll u fil-fatt forsi hekk inħallu ftit il-telespettaturi tagħna joħdu pjaċir hekk jarawha. Tajjeb li ngħidu meta inti tlek Toni fil-fatt għadu jgħat iżomm it-tension tal-qasba xi importanti ħafna biex aħna ma nitilfuhiex. Proset Ton, tella. Araw daqsxejn. Donnhom up u fil-fatt donnhom anke bħala daqs nistgħu ngħidu Ton li bħal da żmien isu l-istess daqs x'taħseb? Kollu sa, issa qabad jikberu. Huwa sar żmienu biex jiqafu. Hekk, x'taħseb l-esperjenza tiegħek ta' din is-sajda li għamilna flimkien? Ħafna pjaċir ħafna. Sibna l-basiċċiet, ma dejjaqniex. Ma dejjaqniex, għandna pjaċir flimkien
U nistgħu ngħidu li se naqsmu din l-esperjenza mal-ħbieb tagħna ta' Mr. Fisherman ġewwa darhom. Anċ nistgħu ngħidu li isuq badna ftit is-sem kollha, Toni qabad, jien qabad. Insomma, Toni qabad waħda da' xejn żgħira wkoll, anċ taħseb. Imma nċeduwilu, eġbin. Imma nistgħu ngħidu li badna is-sem tagħna kollha, iżda inti wetna xi ħaġa. Waqt li bdejna nitkellmu, inti għattinna ħalli f'idejja x'ina mhux naqbada bisna fis-siċċa. Imma naf insajjara. Allura aħna ddiskutejna, inti se jkollok, jiġifieri toffri li inti issajjarinna tina riċetta biex inwaslu għall-ħbieb tagħna ta' Mr. Fisherman. Saħteb. Eżattament. Mela aħna għandna appuntament ukoll ma' din is-sajda se nwassulkom riċetta ta' Anġlu biex niklu s-siċċa flimkien. Proset Anġ. Thank you. Grazzi, ġmin. Grazzi lejk. Proset Anġ, grazzi. Thank you.